Grazzi, missa niġu għal sqarijiet misterjali, insejjaħ il-Novi Prim Ministru. Grazzi, Sur President. Ir-riżultat tar-referendum tar-Renju Unit biex dan il-pajjiż tant importanti fl-Unjoni Ewropea joħroġ minn dan il-blokk ta' pajjiżi maqudin huwa xokk qawwi. Xokk għar-Renju Unit, iżda wkoll xokk għas-sistemi kollha tal-Unjoni Ewropea b'riperkussjonijiet f'kull pajjiż membru u anke barra mill-Unjoni. Illum għandna riżultat. Għandna deċiżjoni ta' poplu, mhux ta' settur jew ieħor tar-Renju Unit, iżda ta' poplu rridu nirrispettaw din id-deċiżjoni demokratika. Jien l-ewwel wieħed iżda kritiku ta' dan ir-riżultat. Mhux se noqgħod nagħmel wisq riflessjonijiet personali ħlif xi wħud. L-ewwel nett nirrifjuta l-argument elitist ta' min jemmen li r-referendum intilef minħabba l-anzjani jew persuni hekk imsejħa bla livell ta' edukazzjoni, jew il-ħaddiema jew xi sezzjoni oħra tas-soċjetà. L-argument li l-għażla saret mill-injorant jew minn min ma jifhimx ma jreġix u jkompli jgħaddas lill-Unjoni Ewropea fil-livelli ta' arroganza li waslulna għal riżultati bħal dawn. Minflok jkun aħjar li nifhmu lil dawn in-nies u naġixxu biex nevitaw chain reaction f'pajjiżi oħra fejn ukoll jistgħu jkunu l-istess nies, forsi għal raġunijiet differenti li jivvutaw biex joħorġu. L-immigrazzjoni pereżempju hija problema iva. Ir-reazzjoni tal-Unjoni Ewropea dwar din kienet batuta bil-konsegwenza lillum nafu kemm tiswa meta l-Ewropa ma tieħux azzjoni fuq kwistjoni daqstant importanti għan-nies. Min jibża mill-immigrazzjoni mhuwiex razzist. Irid iħares lill-Ewropa u jingħata soluzzjonijiet Ewropej biex inġib eżempju wieħed. L-Unjoni Ewropea trid tieħu tagħlima u tinbidel. Trid tkun waħda ħafna aktar flessibbli, li tkun imsejsa fuq prinċipji u valuri u tilleġisla fejn jidħol il-ġid komuni. Trid tifhem lil kull pajjiż, anzi, lil kull ċittadin Ewropew. Li kull ċittadin Ewropew għandu realtajiet tiegħu tagħha li kultant laqas il-gvern ta' pajjiżu ma jifhem. Aħseb u wara kemm se jifhimhom burokratiku fi Brussell. Trid tkun l-Ewropa li tifhem ir-realtajiet differenti u tħalli biżżejjed spazju biex id-deċiżjonijiet jittieħdu mill-gvern tal-pajjiż. Deċiżjoni f'Helsinki, f'Ruma, Bukarest jew il-Belt Valletta għandhom jittieħdu f'dak il-pajjiż u mhux fi Brussell. Irridu Unjoni Ewropea tar bread and butter issues li titkellem bil-lingwa ta' kull membru ta' din l-Unjoni b'mod li jinftiem minn kulħadd f'kull rokna tal-Ewropa. Irrid nagħmlu wkoll xi konsiderazzjonijiet politiċi dwar punti li tqajmu wara l-vot Brittanniku fuq livell ta' Unjoni Ewropea. L-ewwel nett rajna laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tas-sitt pajjiżi fundaturi. Dan kien eżattament dak li ma kellux isir. L-Ewropa li tħallna fija m'għandix tagħmel distinzjoni bejn pajjiż u ieħor. L-idea ta' grupp ta' pajjiżi fundaturi hija nostalġika u sorpassata bir-realtajiet ġeopolitiċi tal-lum il-ġurnata. Intbagħat messaġġ ħażin li darras. It-tieni nett, il-fatt li ħafna mid-diskussjoni qed tiċċentra fuq il-famuż artiklu 50 juri l-istat ta' moħħ tal-Unjoni Ewropea. Bit-tweġiba għall-akbar kriżi politika mit-twaqqif tagħha tiffoka fuq diskussjoni teknika. Nifhem l-importanza tal-invokazzjoni ta' artiklu 50. Iżda hemm bżonn li d-diskussjoni tiffoka fuq l-affarijiet li mmotivaw lill maġġoranza fir-Renju Unit jivvota kontra. Għaliex nemmen li dawn il-motivazzjonijiet mhumiex konfinati għar-Renju Unit. Dwar artiklu 50 fih innifsu, huwa ċar li dan se jkollu bżonn jissejjaħ. Nifhem iżda l-għażla tal-Prim Ministru Ingliż li jirbaħ il-ħin biex jagħmel dan. Fuq kollox minħabba li wieħed irid jara x'effett se jkun hemm fuq il-landscape politiku mibdul fir-Renju Unit. Il-possibilità ta' elezzjoni ġenerali flimkien ma' dik li l-kwistjoni tkun waħda mis-suġġetti ta' elezzjoni eventwali. Aktar milli meta jiġi invokat artiklu 50, li rridu nkunu ċari huwa
li r-riżultat taż-żewġ negozjati li jibdew wara, jiġifieri biex ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea u sabiex jiġi definit ftehim ġdid biex dan il-pajjiż jitqies bħala pajjiż ta' third country. Filwaqt li r-Renju Unit li tiġi trattat b'rispett u bħala ħabib tal-familja Ewropea, ma jistax ikun parti minnha. Il-ftehim, kemm il-darba jiġi invokat dal-artiklu, irid ikun b'mod ċar ħafna anqas vantaġġuż minn dak ta' sħubija sħiħa. Sur President, qednija mal-ewwel. B'din id-deċiżjoni Malta għandha aktar x'titlef milli x'tirbaħ. Iżda Malta hija suċċess. Dan il-Gvern ħasiblu u għamilna studji u simulazzjonijiet fl-eventwalità issa hija realtà li qed naħdmu fuq l-assunzjoni tagħha ta' Brexit. Mingħajr tlaqliq ta' xejn laqgħajna l-Kabinett il-ġimgħa filgħodu l-għada tal-vot biex nitkellmu dwar kif se nilqgħu għal dan l-isfidi, l-opportunitajiet li hemm u triq il quddiem. Nista' ngħid li l-Gvern u allura l-pajjiż huma preparati. Id-deċiżjonijiet li ħadna f'dawn it-3 snin biex inkabru l-ekonomija brata rekord u ma mberbqux kif ħafna drabi kien il-parir minn xi wħud, tagħna ċans insewwu s-saqaf waqt li kien b'nazzi l-eventwalità ta' xokk qawwi internazzjonali. B'hekk nisħaq li qatt daqs illum ma kien importanti li pajjiżna jkollu leadership soda u b'kompetenza ekonomika li twettaq riformi radikali fil-qasam tax-xogħol u tal-benefiċċji soċjali. L-effett ta' politika bil-għaqal jinħass l-aktar mhux meta l-baħar jkun kalm, iżda meta jqumu l-irwiefen. Biex inserraħ ras kulħadd l-affarijiet mhux se jinbidlu drastikament mill-lum għal għada. Jiġifieri min jaħdem jew jistudja fir-Renju Unit se jibqa' jaħdem u jistudja fir-Renju Unit l-istess kif qed jagħmel illum. Il-proċess għadu ma bediex huwa wieħed li jaf jieħu mill-inqas sentejn. Parti minn negozjati biex ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea se jseħħu fi żmien il-Presidenza ta' Malta. U aħna ninsabu lesti li nidħlu għal din it-tip ta' responsabilità u nkunu parti mit-tim li nnegozja fuq it-termini li bihom ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Rigward xiġri wara li spiċċa t-terminu tal-Presidenza Maltija, peress li warajna kellhom jitlu r-Renju Unit, qatt m'għandna l-ebda ċarezza. Informalment kien hemm iwassal il-messaġġ li jista' jkun li pajjiżna jieħu l-Presidenza għal sena. Nagħmilha ċara li din mhijiex ix-xewqa tagħna bħala Gvern. Madankollu, fl-eventwalità li l-Unjoni Ewropea titlobna, niddiskutuha, naraw li jkun hemm finanzjarjament l-għajnuna meħtieġa u ma nagħlqux bibien. Hemm diversi options oħra li l-Unjoni tista' tmur għalihom u allura mhuwiex lok li nispekula wisq b'din il-Kamra. Sur President, bħala pajjiż nista' ngħid li bil-ħruġ ta' Renju Unit mill-Unjoni Ewropea se nitilfu allejat f'numru ta' setturi. Fosthom l-aktar fis-settur ekonomiku fejn ħsibijiet tagħna kienu jqarbu. Min-naħa l-oħra ma konniex fuq l-istess paġna f'dak li huma l-kwistjonijiet għajna kruċjali. Pereżempju, kwistjoni kruċjali tal-immigrazzjoni, kif ukoll il-politika dwar ir-Russja fost oħrajn. Konna qrib xulxin fuq punt li nemmen li huwa importanti aktar minn qatt qabel illum. Ir-Renju Unit kienet il-qawwa li tibbilanċja milli jkollna aktar federaliżmu u ċentralizzazzjoni tal-poter lejn Brussell. Kif diġà għedt ma naqbilx ma' Ewropa one size fits all. U nemmen li kif ġara fil-każ tar-Renju Unit din il-mentalità dbiet in-nies aktar milli tqarribhom. Għalhekk se nara li l-Gvern Malti jkun aktar sod fil-pożizzjonijiet tiegħu u li ma nbaxxux rasna għal kwistjonijiet li jistgħu jipperikolaw ix-xogħol u r-ritmu ekonomiku f'Malta. Nagħti l-kelma tiegħi lill-poplu Malti, lill-komunità kummerċjali, lin-nies tan-negozju, lill-ħaddiema Maltin u Għawċin. L-impenn tiegħi u ta' dal-Gvern huwa li nibqgħu sodi fil-pożizzjonijiet kollha illi Malta dejjem żammet sod dwarhom mal-Unjoni Ewropea. Dak huwa l-impenn tiegħi, dak huwa dak li ħankun qed nagħmel flimkien ma' sħabi l-kollegi Ministri f'kull forum Ewropew. Se nidħol issa Sur President fil-qosor fuq setturi speċifiċi biex nikkonferma lil dan il-Parlament li nafu x'inhuma l-isfidi u nafu x'inhuma s-soluzzjonijiet ukoll. Tlabt lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali il-Professur Joseph Bonnici biex jagħti briefing lill-Kabinett dwar l-exposure li jistgħu jkollhom il-banek Maltin wara Brexit.
Il-Gvernatur ikkonferma li m'hemm l-ebda periklu għal banek Maltin f'termini ta' likwidità jew problemi oħra li jistgħu jinqalgħu. Hawn nixtieq inserraħ moħħ kulħadd li l-istituzzjonijiet finanzjarji tagħna huma b'saħħithom anke wara l-vot fir-Renju Unit. Punt qasir dwar l-eżenzjoni li Malta kellha meta dħalna fl-Unjoni Ewropea fir-rigward tal-VAT fuq l-ikel u l-mediċini li kienet sa ftit ta' żmien ilu marbuta mal-eżenzjoni li kellha ir-Renju Unit. Din id-deroga li kellna saret waħda permanenti wara r-recast li sar tal-VAT Directive u għalhekk m'hemmx il-periklu l-analiżi tagħna li nitilfuha. Hemm madwar 27,000 Malti u Għawċi li kienu intitolati jivvotaw fir-Renju Unit. Minnhom għandna reġistrati bħala studenti madwar 1025. Dawn qed jagħmlu xi tip ta' kors fir-Renju Unit. Fis-sentejn li ġejjin dan mhux se jinbidilhom xejn. Kemm il-darba r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, student Ewropew inkluż dak Malti jista' jiġi meqjus bħala third country national mill-Ingliżi u għalhekk ikunu jiżdiedu l-miżati saħansitra jistgħu jirdoppjaw. Hemm żewġ soluzzjonijiet għal din il-problema. L-ewwel nett fuq livell Ewropew nifhem li se jkun hemm xi tip ta' ftehim kemm għal studenti Ewropej biex jistgħu jistudjaw fir-Renju Unit u anke għal dawk Brittaniċi li jistudjaw u jgħixu f'pajjiżi Ewropej. Jekk dan ma jseħħx inkunu aħna li naħdmu biex nidħlu fi ftehim bilaterali bejn Malta u r-Renju Unit. Min-naħa l-oħra wkoll qed naraw opportunità li darba jolew il-miżati fir-Renju Unit allura Malta bħala pajjiż li għandu bħala lingwa uffiċjali u ewlenija l-Ingliż jiġu aktar studenti jistudjaw. Dan ix-xenarju huwa importanti ħafna l-investiment bħalma hija tal-Università ta' Barts f'Għawdex li kkonfermaw li dak miftiem sal-lum se jibqa' għaddej. Nappellaw bil-oppożizzjoni biex tifhem kemm konna qliem meta ġejna biex nażlu partners bħal Barts u tieqaf li tipprova tellef opportunitajiet bħal dawn lil pajjiżna. L-istess kif ikkonfermawna li m'hemmx problemi mill-investiment tagħhom l-EasyJet u l-SR li din il-ġimgħa ffirmaw ftehim ġdid mal-Gvern Malti fil-qasam tal-avjazzjoni. Dawk li huma ħaddiema li jaħdmu u jgħixu fir-Renju Unit, is-sitwazzjoni tagħhom ukoll mhux se tinbidel fis-sentejn li ġejjin. Fil-qasam mediku mhux naraw li se jkun hemm problemi minħabba shortage dinji ta' ħaddiema f'dan il-qasam. Min-naħa l-oħra nemmen li bħala Unjoni rridu nsibu ftehim mar-Renju Unit dwar ħaddiema Ewropej f'dal-pajjiż u viċi versa. Jekk ikun hemm bżonn mbagħad aħna naħdmu fuq ftehim bilaterali. Bl-istess mod il-ħaddiema Brittaniċi f'Malta mhux se jaraw l-ebda bidla jirrigwardja lilhom għalissa. Dak li għandu x'jaqsam ma' pazjenti Malti li sal-lum nibatuhom fi sptarijiet fir-Renju Unit biex jagħmlu trattamenti speċifiċi, inkluż kanser, din ir-realtà ilha ssir madwar 40 sena. Tajjeb li ngħidu dal-ftehim mhuwiex ftehim li huwa gvernat mill-Unjoni Ewropea, iżda huwa ftehim bilaterali u allura mhux se naraw l-ebda bidla f'dawn iċ-ċirkustanzi. Baqalna numru sew ta' pensjonanti Maltin li jieħdu pensjonijiet mir-Renju Unit u bil-maqlub Brittaniċi li jieħdu pensjonijiet minn barra f'Malta, kif ukoll għandhom aċċess għal servizzi. Is-sitwazzjoni hija waħda fejn mhux se jkun hemm bidla għalissa. Hemm ukoll ftehim bilaterali li xorta jrid jiġi rivedut għax huwa superseded minn ftehimijiet tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa qasam li se nkunu qed ninnegozjaw, m'għandniex problemi maġġuri, iżda qatt m'għandniex viżibilità tajba biżżejjed biex min-naħa tal-pożizzjoni Ingliża biex inkunu nistgħu nagħtu risposti ċari dwar dan. Ir-rata tal-isterlina waqgħet fis-swieq internazzjonali kollha. Edna mal-ewwel li rridu nkunu kawti u ma naġlux u kien hemm anke assigurazzjonijiet mill-Bank of England biex ikkalma s-swieq. Imma id-daqqa hemm qiegħda. Ir-rata tal-isterlina taffettwana direttament fit-turiżmu. Se jolqot id-disposable income u l-spending power tat-turist Brittaniku. Rridu nħarsu f'liema livell se tistabbilizza l-isterlina. Mhux se jkollna impatt immedjat għax il-maġġoranza tat-turiżmu mir-Renju Unit mhuwiex last minute. Għalhekk il-Ministeru tat-Turiżmu u l-Awtorità tat-Turiżmu qed jitkellmu mal-operaturi turistiċi diġà biex nilqgħu mill-ewwel għal kwalunkwe impatt li jista' jkollna s-sena d-dieħla. Permezz tal-Malta Enterprise konna qed nimmonitorjaw identifikajna madwar 5 kumpaniji li jesportaw b'mod qawwi ħafna rejn ir-Renju Unit. Dawn il-kumpaniji f'daqqa waħda sabu l-prodotti tagħhom li saru aktar għoljin. Rridu nibqgħu nimmonitorjaw u se nibqgħu nimmonitorjaw lil dawn il-kumpaniji u naraw l-isterlina f'liema livell se tistabilizza.
se jkunu jekk ikun hemm il-lok jibdew negozjati ma' dawn il-kumpaniji biex naraw kif nistgħu ngħinu bl-aħjar mod u fil-limiti possibbli kif għamilna waqt il-kriżi fil-Libja. Hemm min-naħa l-oħra opportunitajiet li aħna lesti li nkunu nistgħu nieħdu immedjatament sabiex inġiġbdu x-xogħol lejn pajjiżna. Nemmnu li Malta tista' tkun waħda mill-gateways Ewropej għar-Renju Unit. Tista' tkun u nemmnu li hemm spazju biex Malta tkun pont ewlieni għal kummerċ bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Fir-realtajiet il-ġodda u l-esiġenzi il-ġodda li jistgħu jinħolqu kumpaniji u ftehimiet oħra fil-pjattaforma li għandna tal-Commonwealth fejn bħalissa għandna l-Presidenza u warajna se tieħu l-Presidenza ir-Renju Unit. Hemm opportunitajiet fl-oqsma tas-servizzi finanzjarji u tal-gaming u diġà bdejna naħdmu on the ground biex nitkellmu mal-providers. Hemm opportunità b'mod partikolari fil-qasam tal-asset management għax dan huwa settur li nemmnu li Malta tista' tkun attraenti u nistgħu noffru bażi Ewropea effettiva alternattiva għar-Renju Unit fl-Unjoni Ewropea. Min għadha filgħodu wkoll se jkollna helpline biex kull min għandu xi dubji jew mistoqsijiet dwar il-Brexit u kif jistgħu jaffettwah personalment ikun jista' jieħu tweġibiet aktar personali u ċari. Din se tkun reklamata immedjatament u se jintuża primarjament is-sit elettroniku servizz.gov.mt jew inkella l-linja tat-telefon tal-Gvern il-152. Propju għada sur President se nkun qed immur Brussell fejn se nattendi għal Kunsill Ewropew kruċjali għal futur tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea għandha problema. Għal dil problema m'hemmx soluzzjoni waħda. Hemm u għandu jkun hemm 27 soluzzjoni differenti. Diżappunt tiegħi personali huwa kbir ħafna għall-eżitu tar-referendum. Fuq bażi umana ta' ħbiberija għandi kull simpatija lejn il-Prim Ministru Cameron u sibtu dejjem bħala kollega importanti fuq il-mejda tal-Kunsill Ewropew. Nixtieq nawgurawlu futur mill-isbaħ u nirringrazzjah tal-ħeġġa li dejjem wera fil-kawżi li kien jemmen fihom. Madankollu nibqgħu pożittivi u nibqa' pożittiv. U nemmen tassew li l-Ewropa għandha tirreaġixxi bil-qawwa kollha u tifhem li żball f'dan l-istadju jista' jwassal biex aktar pajjiżi u partiti estremisti jwasslu għal sitwazzjonijiet bħal dawk tar-Renju Unit. Insostni li s-soluzzjoni mhijiex kliem bombastiku bħal aktar Ewropa. Iżda hija li nżommu f'moħħna li kull deċiżjoni li tittieħed tolqot kull rokna f'kull pajjiż Ewropew u tolqot ukoll mill-iktar persuna monija b'ċertifikati u dottorati sal-aktar persuna umli li taqlaħħa u tikola jew saħansitra li ma taqlaħħix u temmen li posta ħadula immigrant. Grazzi. Ejja kollha flimkien niġbdu ħabel wieħed fl-interess nazzjonali. Il-livell ta' preparazzjoni, il-kompetenza ekonomika u l-kwalitajiet ta' leadership ta' dal-pajjiż għandhom iwasluna sur President biex inkomplu nsostnu